Nhar il-ġimgħa li ġej fi Pjazza San George il-Belt Valletta se jsir il-Pride March għal persuni LGBTI, l-istess lok fejn f'April li għadda kien hemm ċelebrazzjoni kbira war li għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Għalhekk ta' din is-sena għandu jkun Pride March b'differenza, forsi wieħed ta' sodisfazzjon. Iżda saqajja mal-art bħal dejjem Gabi Kallejja l-koordinatriċi tal-Malta Gay Rights Movement tgħidilna li dejjem jibqa' sfidi x'jintelbu. Il-Pride March hija avveniment li jsir madwar id-dinja kollha f'ħafna bliet, jiġifieri hija wkoll mezz ta' turija ta' solidarjetà, ovvjament għad hemm ukoll ħafna affarijiet li għadna qed nixtiequ nintroduċu hawn Malta u għandna wkoll dis-sena ħafna x'niċċelebraw. Sfida li l-MGRM qed tħares lejha hi tal-anzjani gay, realtà li sal-lum donna moħbija. Fil-verità, f'dal punt li qed nippruvaw nagħmlu huwa li nsiru nafu iktar x'inhi s-sitwazzjoni reali tagħhom, jiġifieri x'diffikultajiet persuna tiltaqa' magħha meta tkun gay u anzjana, jiġifieri naf meta qed taċċessa servizzi li huma miftuħin għall-anzjani kollha bħal residenzi pereżempju tal-anzjani bħal kura. Fost messaġġi oħra li jridu jintbagħtu fl-avveniment ta' din il-ġimgħa hemm dak kontra l-bullying. Xorta għalkemm imxejna ħafna l qudiem ma taw nuqqas tarfin f'kwistjonijiet trans, f'dak li huwa l-ibbuljar fl-iskejjel, f'dak li huwa l-aċċess għal servizzi pereżempju, jiġifieri qatt min jiltaqa' ma' diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol.